Brillanti Dance con Arta Gemin, Fit Mignon Offs, Dalian for One. It-ħejjiet għall-spettaklu televiżiv Brillanti Dance fuq One jinsabu fl-aqwa tagħhom. Brillanti Dance se jibda jkun ta' kumpanija telespettaturi kull nhar ta' ġimgħa filgħaxija u se joffri eċitament u emozzjonijiet mhux biss għall-parteċipanti li se jieħdu sehem imma wkoll għat-telespettaturi li se jkunu qed isegwu mid-dar. Brillanti Dance joffri sfidi lill-parteċipanti kollha diversi stili differenti ta' sfin bħal breakdance, hip-hop, ballet klassiku u l-jazz fost oħrajn. Il-ġurija tinkludi lill-Brenda Lee Gawċi, żeffina Maltija li tisfem ma' dance troupe professjonali fl-Ingilterra, hemm ukoll Andrea Attilla li huwa koreografu Taljan li beda l-karriera tiegħu fil-programm Amici u li għandu isem fil-kamp ta' sfin kummerċjali Taljan, u Patrick Odamatej, magħruf bħala P-Doc li huwa żeffin rinomat u ta' esperjenza fl-street dance li rebaħ il-fuq minn 80 kompetizzjoni madwar id-dinja. Tlabna lil-Joseph Ketkuti jgħid lil-One News għaliex it-telespettaturi għandhom jażlu Brillanti Dance. Għaliex huwa prodott verament Malti dok il-produzzjoni ovvjament tal-One u t-tim tiegħi ta' Brillanti ħajatu verament prodott mill-ifjen Brillanti, però ħaneżaltaw ukoll u nippremjaw iż-żgħażagħ Maltin u Awċin. Ejja nissapportjawhom, ejja nissapportjaw dan il-livell għoli ħalli naraw flimkien min se jkun ir-rebbieħ din is-sena ta' Brillanti Dance. Inwiedkom ħafna emozzjoni, kompetizzjoni u bla dubju ta' xejn taraw ukoll it-talent Malti fl-ifjen tiegħu. Brillanti mhux żgur se jiżappuntakom. Ir-rebieħ ta' Brillanti Dance jirbaħ 15,000 euro fi flus kontanti, din se tkun l-ewwel darba li se jkun hemm premju sabiħ hekk għall-kompetizzjoni ta' sfin. Ir-rebieħ se jirbaħ 15,000 euro u anke l-opportunità unika illi jipparteċipa ġo rappreżentazzjoni tal-Motor Tourism Authority, ħajkollna fil-fatt kellna il fuq minn 200 applikant u ħajkollna livell verament għoli. Brillanti Dance se joffri spettaklu għall-familja kollha mimli emozzjonijiet, sfidi u kompetizzjonijiet. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8 ta' filgħaxija fuq One.